Gvern Laburista qatt ma waqaf jew iddejjaq jinvesti fil-poplu Malti wawċi lanqas f'pandemija. Iddikjara dan il-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela fi programm ta' diskussjoni l-Ħadd filgħodu fejn ta' ħarsa lejn 4 snin ta' ħidma bla waqfien minn Gvern Laburista u saħaq kif il-frott ta' dan ix-xogħol qed jissarraf fiduċja min-nies. 4 snin ta' investiment fin-nies. Bħala gvern ma bdejniex ninvestu fin-nies għaliex ġiet il-pandemija. Hemmhekk intensifikajna l-investiment għax hekk kien meħtieġ. Imma dak l-investiment b'saħħtu rridu nżommuh għall-futur. Għaliex rajna kemm verament meta tinvesti fin-nies, in-nies jirreċiprokaw b'fiduċja. U dak li rrid nibqa' nara. Il-Prim Ministru għal kif fl-aħħar xhur anke fi sfond ta' pandemija kienu ddominati minn riforma wara l-oħra fosthom fil-qasam tal-ġudikatura u dak finanzjarju li dwarhom ingħata verdett pożittiv mill-manival fl-aħħar jiem. Fl-istess waqt, Gvern Laburista dejjem ta' importanza lil qasam soċjali. Pari passu ma' dawn ir-riformi kollha li għamilna mela l-handling tal-pandemija li llum għandna pajjiżi madwar id-dinja taħarsu lejna. Ir-riformi strutturali li għamilna fis-sistemi ta' governanza li wkoll hemm pajjiżi taħarsu lejna. Imma fl-istess waqt għamilna insejna il-bżonnijiet soċjali ta' dan il-pajjiż assolutament li. Anzi, infaqna l-ewwel darba f'sena ta' pandemija biljun euro f'nefqa soċjali, l-ikbar nefqa li qatt kellna. Dr. Abela semma wkoll l-element ta' serħan il-moħħ li rnexxielu jwassal Gvern Laburista fis-settur tal-enerġija. Li inti n-nies jafu li għandhom is-serħan il-moħħ, dak l-istess serħan il-moħħ li kellhom waqt il-pandemija li jafu li mhux se jkollhom kontijiet tal-enerġija li ħajsparaw il fuq, imma r-roħs fil-kontijiet tal-enerġija li kellna f'pajjiżna. Taf kemm tajna lin-nies f'traħħis tal-kontijiet illi kienu għabbewhom bihom ta' qabilna 9 biljun euro. 500 miljun euro skorruti li aħna tajna lin-nies f'traħħis tal-kontijiet tal-enerġija. Dak li għamilna aħna. Il-Prim Ministru rrefera l-miżuri f'waqthom li ħal Gvern f'pandemija fosthom fis-suq tal-proprjetà fejn spikka it-tnaqqis fit-taxxa tal-bol, xi ħaġa li nnotata wkoll in-notar Nicolet Vella. Tnaqqis fit-taxxa inkredibbli jiġifieri kif ibumjaw l-affarijiet, fis-sens li meta pajjiżi oħrajn is-sejls tagħhom waqgħu u Malta żdiedu. Dwar l-indafa pubblika tkellem il-Viċi Sindku ta' Birżepuġa Scott Camilleri li reaġixxa b'mod pożittiv ħafna l-inizjattiva nazzjonali insebbħu pajjiżna. U rridu nkunu aħna stess li naħsbu għal dawn it-tip ta' kampanji. Jiena sodisfat immens bħala kunsilli li din il-ġimgħa rajna dawn il-ħaddiema kollha, ovvjament għandna assigurazzjoni wkoll li dawn it-tip ta' operazzjonijiet ħajbqgħu jsiru b'mod regolari li jenna bħala kunsilli tuna sosten. Il-Prim Ministru appella biex inizjattivi bħal dawn ikunu sostenibli u saħaq li hija responsabilità ta' kull wieħed u waħda minna li nżommu lil dan il-pajjiż sabiħ u nadif.